Mela, kellna serata mill-iktar pjaċevoli, u nkella ħanajdwek, kelli żewġ xiftijiet mill-iktar pjaċevoli l-lum, biss rajt ħafna goals, imma iħan nitkellem fuq ix-xift prinċipali. Inter 6 Bologna wieħed qabel xejn, però dovuta anke minħabba l-fatt li l-video ħareġ tard minħabba fihom sa ċertu punt proset li tim tal-ħibs li rebaħ 3-0, anzi 3-2 kontra Mosta l-obra tal-kampjonat BOV Premier, issa t-tim ta' Stefano Sanderra għalissa momentanjament jinsab waħdu f'ras il-klassifika punti massimi, imma insomma ejja ħanġu dunkwe u nitkellmu naqra fuq il-partita tal-Inter li l-lum għamilna xalat oħra ta' gows fil-mejazza, zanzanna t-telet ger li ta' minn ngħidilkom oġobni ħafna, fil-fatt qed nikkonsidra li nniżlu ukoll, apparti il-flok tal-ewej illi niżiltu nixtieq nirringrazzja lil ħabib tiegħi Brady illi wkoll għeni biex nġib dan il-flok. Insomma, illum nistgħu ngħidu hekk twildet stilla oħra fil-kamp interista, qed taraw ukoll għandu n-numru 2, Denzel Dumfries illi jagħmel logħba enormi llum, żewġ assists, ġirjiet li ifakruna ħafna fl-aħjar verżjonijiet ta' Hakimi, jidher li l-Olandis issa qiegħed jaqbad ukoll ma' sistema Taljana wkoll ma' 3-5-2 li Simone Inzaghi qiegħed jilgħab jiena li llum il-BOV player tal-logħba bla dubju kien Denzel Dumfries. Biss nixtieq illi ukoll insemmi player ieħor illi anzi il-haters ta' Mattias Vesino fej qegħdin għax illum Vesino rridu nneħħuh, Vesino m'għandniex nambuh, Vesino m'għadux ta' Inter. Guys, illum Vesino għamel lob enormi, beda wkoll l-azzjoni tal-ewwel gowl skurja Lautaro Martinez, skurja gowlu ejja l-aħwa. Mattias Vesino huwa plejer utli ħafna l-kawża tal-Inter u dan mhux l-ewwel darba li qed jurjulna. Li mhux għalih kieku ma rajtux lobit ta' Champions League l-aħwa biss jiena nibqa' ngħid li Vesino dak il-gowl jagħmel mal-Lazio kien il-gowl ta' turning point ta' l-istorja reċenti tal-Inter. Vesino ħallu hemm, jilab dawk il-lobit li jkun hemm bżonn, jilab dawk il-lobit importanti u jaqdina Voldiri bravo Mattias illi llum ukoll oġbu jidħolu jtina logħba mill-aqwa, ovvjament bravo Dumfries, imma fuq Denzel diġà tkellimt kemm il-darba u plejer ieħor llum kellu logħba tajba kien il-plejer li ieħor fuq il-ġemp Federico Di Marco li reġa' wera illi huwa plejer utli. Jiena fil-fema tiegħi biex inkun qed kollox naħseb illi llum rajna il-wings jew il-wingbacks titolari jilagħbu il-logħba. Dumfries fuq naħa u fuq naħa l-oħra Federico Di Marco. Issa forsi qed tgħiduli u Perisic jien utilizzah biss f'dawk il-logħbiet fejn hemm bżonn ċertu esperjenza bħal UEFA Champions League. Per eżempju, imma as far as I'm concerned, jiena lija Denzel Dumfries fuq il-lemin, Federico Di Marco fuq ix-xelluk huma t-titolari. Ħadd pjaċir ukoll li rajt il-Edin Dzeko jiskurja llum rajna l-veru Edin Dzeko, mhux id-Dzeko li rajna mar-Real Madrid. Jiġifieri minn dak il-lat ukoll nista' ngħid li ninsab sodisfat ħafna għal wirja li għamel Dzeko meta daħal minflok it-tuku Korea li wkoll iva għandu injury imma suppost jitlef il-logħba li jmisma l-Fiorentina u mbagħad nerġgħu naraw hekk Alla jrid nar il-Sibt li ġej kontra l-Atalanta. Di Marco li wkoll għamel żewġ assists illum li konna qed insemmu raġuni oħra għalfejn naħseb illi wasal iż-żmien illi wkoll naraw iżjed lilu titolari milli lil Perisic. Insomma, nista' ngħidu hekk illi l-unika diżappunt
illi kien il-fatt li ma ħriġniex bi clean sheet illum. Għax il-bqija nistgħu ngħidu li rajna spettaklu f'San Siro issa momentanjament qegħdin l-ewwel u nistennew naqra se jagħmlu Napoli Roma u fuq kollox il-logħba bejn Juventus u Milan. X'ser jagħmlu f'dawn il-logħbiet biex naraw anke wkoll din il-ġimgħa kif ser immorru. Mill-bqija ħarsitna issa tmur fuq il-logħba iebsa ħafna illi nhar it-tlieta għandna kontra Fiorentina. Logħba li fil-femma tiegħi jridu nqogħdu ħafna attenti minnha. Fiorentina li llum rebħu kontra l-Genova 2-1. Fiorentina li jidher li dis-sena jkunu qegħdin jgħidu tagħhom għaż-żona Ewropa u wkoll se nilagħbu fil-ground li spissitina l-kedet l-Artemio Franchi għal daqstant let's not get carried away mill-performance tal-lum. Kien hemm ukoll fuq forums interessi oħra li qalu isma' noqogħdu attenti għax meta s-soltu namlu rebħa kbira, il-logħba ta' wara dejjem imbagħtu biex niskurjaw. U naqbel magħhom jiena u nerġa' ntenni li rridu nżommu f'rasna li Firenze huwa ground bi qiebes, mhux se jkun qiebes bis-Salina, ta' se jkun qiebes għal timijiet oħra wkoll, imma ejja nikkonċentraw fuq l-Inter u naraw illi minn Firenze almenu noħorġu bid-dro, idealment noħorġu b'rebħa. Imma jekk noħorġu bid-dro minn ġewwa Firenze naħseb li għandna nkunu sodisfatti. U wkoll rajna gowl kbir ta' Milan Skriniar, il-gowl ta' 2-0 dak li fil-femma tiegħi kellu jkun il-kaptan li mista l-Inter għalkemm issa l-faxxa jidher li ngħatat il-barella. Nispera illi Skriniar għall-inqas ikun il-viċi kaptan, corner impeccabli ta' Di Marco hawnhekk ukoll. Nixtieq nerġa' insemmi il-punt li dawn huma t-tip ta' corners li rridu naraw, mhux ix-short corners li konna naraw is-sena l-oħra li 9 minn 10 ma kinux iservuna mqara l-tazza te, imma il-corners li ta' Di Marco llum kienu corners impeccabli u wkoll ir-riżultati rajnihom li xrejna dik id-daqqa ta' ras maġistrali tas-sur tal-Isla Milan Skriniar illi wkoll sarfet f'wieħed mis-6 goals illi kellna mal-Bologna. Naħseb illi il-punti li kelli ngħaddi għal rigward ta' Inter Bologna huma lesti. Riżultati oħra li kellna lejla kienu l-rebħa ta' Fiorentina għand Genova 2-1 kif ukoll l-Atalanta li rebħet 1-0 għand is-Salernitana. Mill-bqija, forsi wkoll aġġornamenti żgħar minn qiegħed jarana live minn hawn Malta, Sirens rebħu 3-1 kontra Santa Lucia, Valletta terġa' titlef din id-darba 2-0 kontra Gżira United u kif edna fil-bidu ta' dan il-videolog Hibernians 3 Mosta 2. Għal-isti se naqaf hawnhekk jiena għada jista' jkun li nagħmlu intervent mill-Istadium Nazzjonali ta' Taqali il-ħadd ċoe għall-partita bil-Kirkara Florjana. Dan il-video wkoll minn forsi qed jara l-aħħar parti tiegħu issa dalwaqt se jkun fuq YouTube madwar nofsija 3 kwarti oħra. Għal daqstant ukoll tistgħu taraw fuq l-istazzjon uffiċjali tagħna ta' YouTube u jekk għadkom ma għamiltux subscribe tinsewx tagħmluha, klik. Komplu segwu wkoll din il-paġna ta' Facebook fejn fiha wkoll tkollna l-aħħar aħbarijiet fuq diversi sports. Matul din il-ġimgħa parti il-futbol għandna d-darts illi bħalissa maddej l-finali tal-Masters Nordiċi u il-MotoGP, il-Grand Prix ta' Misano li se jkollna għada mill-bqija kif testu minna kollu bħalma ngħidilkom għamlu li xjaten tridu. Il-lejl it-tajjeb jekk qed tarawna l-lejla u il-ġurnata tajba jekk qegħdin tarawna il-ħadd filgħodu. Ħudu ħsieb.